F'Settembru li ġej se terġa' ssir il-Malta International Air Show. Waru nuqqas ta' sentej il-Ministeru għat-Turizmu ħabbar li wara diskussjoni u negozjati mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Avjazzjoni dan l-ispettaklu akrobatiku fl-ajru se jerġa' jissokta fi gżirietna. Din mistennija tkun is-26 edizzjoni tal-Malta Air Show. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi qal li huwa sodisfatt li ntlaq ftehim biex dan l-avveniment tant infittex mid-Direttanti tal-Avjazzjoni jiri torna f'Malta. Sibna spazju fl-ajruport biex dan iseħħ. Se jkun show sabiħ, se jkollna display vera sabiħa u għandu jkun u jattira turisti internazzjonali li jiġu apposta lih u entuzjasti lokali li se jmorru jarawhom ukoll. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Avjazzjoni, Joe Liberty, spjega kif biex xogħlijiet li saru fl-ajruport ta' Malta issemm iċ-ċans li l-wirid tal-ajruplani jsiru. Żied jgħid li l-Assoċjazzjoni qatt ma waqfet taħdem biex il-wirid akrobatiċi jagħtu spettaklu f'Malta. U għad ingrazzja lill-Ministeru tat-Turizmu li se jagħmlu dan l-avveniment possibbli mill-ġdid kif ukoll il-Malta Traffic Services, il-Malta Industrial Park u l-SR Techniques. L-Air Show mistennija ssir fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Settembru tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.